Jesper Christiansen, it-tielet raġel li jinsab mixli bil-qtil doppju f'Taslima f'Awwissu ta' sentejn ilu se jgħaddi ġuri wara li tpoġġa taħt attakkuża. Christiansen li huwa Danisu li għandu 31 sena ġie estradit lejn Malta minn Spanja f'Novembru tal-2020. Il-vittmi f'dan il-każ Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski inqatlu b'tieri ta' arma tan-nar. L-omiċidju seħħ waqt pjanta serqa fir-residenza tagħhom f'Taslima. Dwar dan il-każ ta' omiċidju se jgħaddu ġuri wkoll Daniel Muka u Viktor Dragomanski wara li nstabu biżżejjed provi kontrihom biex jgħaddu ġuri. Pensjonant miż-Żurriq wieġeb li mhux ħati li allegatament daħħal f'butu 57,000 euro wara ftehim fuq proprjetà wara li suppost kienet jirrappreżenta lill-qrabatu li jgħixu barra minn Malta. Raymond Buħaġar li għandu 66 sena der quddiem il-Maġistrat Dorin Clark akkużat b'miżapproprjazzjoni u frodi bejn Lulju tal-2016 u frar tal-2022 u ġie akkużat ukoll li huwa reċediv. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Sean Paul Farrugia flimkien mal-Avukat Andrea Zammit mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali spjegat li l-allegati vittmi f'dawl il-Buħaġar bil-beħ ta' art li kellhom f'pajjiżna iżda huwa ma raddilhomx il-flus. Buħaġar wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali appella mid-deċiżjoni li biha ġiet irrifjutata talba għal estradizzjoni ta' Malti li qed jaffaċċja akkużi fl-Italja b'rabta ma' kriminalità organizzata fost l-oħrajn. F'Diċembru tas-sena li għaddiet inħareġ mandat ta' arrest Ewropew mill-Pulizija Taljana għal John Spiteri ta' 56 sena mill-Qrendi wara investigazzjoni li ħadet 4 snin dwar ċirku ta' traffikar ta' droga. Investigazzjoni li waslet sabiex jitwettqu diversi raids f'numru ta' proprjetajiet fl-Italja fejn ġew elevati mal-430 kg kannabis, reżina tal-kannabis u kokaina. Madankollu l-avukati ta' Spiteri kienu argumentaw b'suċċess kontra dik magħrufa bħala Schengen Information System Alert allaċċjata mal-mandat tar-arrest Ewropew biex bekk il-proċess twaqqaf. B'riżultat ta' dan issa l-Avukat Ġenerali appellat minn din id-deċiżjoni bl-argumentazzjoni li l-Qorti tal-Maġistrati ma segwitx il-proċeduri stabbiliti fl-ordni ta' estradizzjoni u li ddeċidiet li tisma' l-proċeduri b'maniera kontra l-ispirtu tal-istess liġi li tirregola l-proċeduri li jiskattaw meta jinħareġ mandat tar-arrest Ewropew.